Il-Labor qed jattakka personalment lis-Supritendent tal-Pulizija George Cremona. Dan wara li l-ex uffiċjal fl-uffiċċju tal-Prim Ministru Neville Gafà, illi waqt il-kampanja elettorali li għaddiet kien ikun fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista jagħmel il-pjaċiri lin-nies, spiċċa jattakkaħ għas-sempliċi fatt illi dak li ddikjara ta' ġurament imur kompletament kontra dak illi qed jgħid l-ex Prim Ministru Joseph Muscat. Muscat ilu 9 snin jinsisti li kienu illi ġab lill-Amerikani tal-FBI sabiex jinvestigaw l-assassinju tal-Efne Caruana Galizja. Madankollu l-uffiċjal tal-Pulizija George Cremona huwa ta' fema differenti. Fi xhieda li kien ta' allura fl-2020 Cremona kien insista li għal-ħabta tal-4:09 ta' 16 Ottubru tal-2017 madwar sija u nofs wara l-esplużjoni li ħażet il-ħajja tal-ġurnalista fil-Bidnija huwa kien diġà jinsab f'kuntatt ma' esperti barranin bil-għan li jinġib f'Malta tim tal-FBI. U kien qal lill-qorti li din kienet inizjattiva tiegħu u li sussekwentament kien informa lill-Kummissarju tal-Pulizija ta' dak iż-żmien Lawrence Kutajjar b'dak illi kien effettivament għamel. Minnaħa tiegħu Joseph Muscat baqa' jgħid illi hu ħal passi meħtieġa minnu fih u ma jafx jekk kienx hemm xi ħadd mill-Pulizija li jagħmel l-istess. Il-fatt jibqa' li 6 snin wara din ix-xhieda reġgħet spiċċat fl-aġenda tal-ġurnata u kawżat hekk Gafà iddeċida li joħroġ jattakka lix-xhud f'tentattiv ta' assassinju tal-karattru fil-konfront tas Supritendent George Cremona. Attakki bħal dawn huma inkwetanti immens, partikolarment meta jkunu ġejjin minn persuni li għandhom rabta kbira ma' partit politiku illi jinsab preżentament fil-gvern. Attakki illi jistgħu jippreġudikaw eventwali xhieda fil-ġuri ta' Jurgen Fenek.